Irritornat it-tbissima fuq fom iċ-ċkejknin li fil-Halloween u wara xhur sħaħ b'diversi restrizzjonijiet u attivitajiet li kellhom jitħassru setgħu jerġgħu jilbsu l-kostumi kuluriti u tul il-jum ħarġu jittantaw xortihom biex jiddubbaw ftit ħelu b'xejn. Minkejja li f'Malta hawn ħafna li għadhom xettiċi dwar l-għeruq ta' din il-festa, oħrajn jaraw il-Halloween bħala festa għat-tfal. Xhieda ta' dan huma ċkejknin infushom li iltqajna magħhom f'żewġ ċentri għax-xiri li żurna tul il-jum. Why do you like Halloween? It's the best way to scare people. Because it brings lots of candy. Because you go trick or treating. Ikollok il-ħin biex tkun tal-bisa. Għax jiena nħobbu, għax nagħna ħafna ħelu. Għax nilbes il-kostum. Because it's scary. Biex tieħu trick or treat. Saqsejnihom ukoll dwar il-kostum li kienu lebsin. And why are you dressed like a pirate today? Because they fight each other. Spider. Tas-Sahara. Ghost. Qed nagħmel ta' parsi. Skeleton u zombie flimkien. Mat-tfal kien hemm il-ġenituri li qalulna li minkejja li mhumiex fanatiċi tal-Halloween ħadu gost jaraw lil ulidhom ferħana wara xhur il-bogħod milli jgawdu tfulija kif konna mdorrijin biha qabel il-pandemija. Bil-Covid tant ilhom imsakkrin u ma kellhomx biex jieħdu naqra gost, għax jiena ma nemminx bih il-Halloween laqqas. Imma tfal biex qishom libsin għax anke il-karnival ukoll kien ma tistax tgawdi. Mela jiena naħseb li l-Halloween jiġi biex jieħdu pjaċir it-tfal, ma nara xejn li huwa dangerous għat-tfal u ġibtawek biex tuħu pjaċir ma' tfal oħrajn biex ikonna biex nieħdu naqra pjaċir wara l-pandemija li għaddejna nieħdu pjaċir b'xi ħaġa hekk. Hija event li t-tfal jieħdu gost, allura la nara lilhom jieħdu gost. Nagħmilha lihom. Waħda mill-ommijiet qaltilna kif hija tispjega lil bintha dwar il-festa tal-Halloween. Biex tispjegalhom għadhom naqra żgħar, imma jaraw decorations u hekk li nipprova ngħidilha li qisna għalija li niċċelebraw anke il-mewt tan-nies għax mhix xi ħaġa kera biss li nibqgħu niftakruhom kif kienu u hekk. Din l-omm u bintha żgur li ferħu bosta ċkejknin hekk kif tul il-jum żaru diversi ħwienet u ċentri tax-xiri u bdew qasmu l-ħelu lit-tfal. Dis-sena ddeċidiet qbadna ftit ħelu, morna ġo shopping malls oħrajn ukoll għax hawnhekk għadna kemm wasal nissa. U qassamna ftit lit-tfal tgħidilhom Happy Halloween u tihom siġu tal-ħelu. U kulħadd baqa' qisu iċċassas ma kienx qed jistennew, kulħadd bil-borża vojta kien imsieken. Imma li naqsa minna xi ħaġa sabiħa wkoll.